Id-Deputat Nazzjonalista Chris Said spiċċa jiddetta lil kandidat Nazzjonalista Awċi Alex Borg x'ser jgħid dwar il-mina bejn Malta u Għawdex. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li fuqha tkellmu dwar Għawdex, Chris Said reħiela għal darb'oħra jtenni li jrid referendum dwar il-mina. Dan għalkemm il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kien diġà vvota favur il-proġett fil-Parlament. Għalhekk il-ġurnalista One staqsa lill-kandidat il-ġdid Alex Borg x'inhi l-opinjoni personali tiegħu dwar il-mina bejn Malta u Għawdex. Jekk tippermettuli għandi mistoqsija għall-kandidat nazzjonalista l-ġdid Alex Borg. Personalment inti taqbel mal-mina bejn Malta u Għawdex? Iżda sakemm id-deputat Joe Ellis kien qed iwieġeb mistoqsija oħra tal-ġurnalisti, Chris Said beda jaħseb kif ser jirnexxielu jagħmel ċert li l-kandidat il-ġdid iżomm mal-linja li jrid hu. Mena leħ moħħbi minn għajnejn il-ġurnalisti u l-pubbliku huwa beda jikteb fuq karta dik li kellha tkun ir-risposta ta' Alex Borg għal mistoqsija dwar il-mina. Bil-kamera fuq huwa der jgħaddi l-karta bitweġiba lil Alex Borg. Bitweġiba miktuba fuq il-karta u bajnejn Chris Said iffukati fuqu, il-kandidat Alex Borg bħal donnu marbut ma' Sinja spiċċa jdur ukoll fl-inkonsistenzi tal-Partit Nazzjonalista dwar il-mina u żamma l-verżjoni ta' Chris Said. Jiena favur il-pożizzjoni li ħa il-Partit Nazzjonalista u jiena favur ukoll li għandu jikkonsulta lill-poplu Awċi permezz ta' referendum. Din mhux l-ewwel darba li d-deputat nazzjonalista Chris Said ma ħallix lil kandidati fil-libertà li jitkellmu meta ġurnalisti jindirizzawlhom mistoqsija. Fil-fatt huwa għamel l-istess mal-kandidata Josephine Xwiereb f'konferenza oħra ftit tal-ġimgħat ilu. Dakinhar ma kellux iċ-ċans li għaddila karta biex jiddettala kif għandha twieġeb u għalhekk bl-iskuża li l-mistoqsija kienet waħda teknika qal li kien ser iweġġibha hu minn floka. Għandi mistoqsija s-Sinjura Josephine Xwiereb. Sinjura Xwiereb, innotajna inkonsistenzi u żbalji fiċ-ċifri mill-Partit Nazzjonalista dwar il-qasam tax-xogħol. Għaliex il-Partit Nazzjonalista mhux jagħti stampa ċara tas-sitwazzjoni? Grazzi. Samuel, peress li mistoqsija teknika ħafna se nirrispondi kien għaliex ikkwotajt ħafna ċifri u allura tajjeb li nirrispondik b'mod dirett jien.